ġabal dakino, baqa 2 oħra. Ara min imissu. Nista' ngħaddi ħiex. Inti mhux diġà tħalt? Ma nafx, miss. Hawnhekk fejn qiegħed. Inti għalfejn ġejt hawnhekk? Mhux biex tagħmel li tar-ravju. Mela hawnhekk isibti xi restorant kull waħda, tar-ravju xi ġifieri. U dik hawn li toqgħod tagħmel il-mistoqsijiet u jien wieġbek. Interview trid tajt inti? Iva, kullna ta' ġimgħa tibgħatni nġibtu żana u nofs ommi. Ruħi. Għannek ġej biex tibda tagħmel il-lezzjoni tal-privat, private lesson. Iva bija ġejt, miss. U l-konduttur għalli fejn tittieqaf. U jien għatlu li sejjer nagħmel tar-ravjun u ħadni f'ħanut tal-pasti. Ejja ħalli neħilsu. Inti x'ismek? Għalfejn titkun taf. Biex inkun nista' nibda nġibek għal-lezzjonijiet. Allura inti l-miss, għax ommi qalt li se jkun hemm il-miss u qalt li biex ma noqgħodx nitħaq biha dil-miss kera ħafna u antipatka taf li veru. Ejja, għajdi x'ismek. Ikteb tal-ħamrija x'hekk isibuna lilna, ommi tajt li lill-missiera hekk kienu jgħidulu lilha wkoll u issa anki lili jekk jgħiduli tal-ħamrija. Ikteb hi miss se toqgħod tiċċassa. Jien ismek irrid, inkun naf mhux il-laqam tiegħek kif Nar ta' ġimgħa ma nikluħx. It-tnejn, it-tlieta, l-erba' u l-ħamis iva, imma l-ġimgħa le, ikteb miss ma niklux l-ħamis. U jien għadlek ikteb ta' beżżulu u tqgħodx tajjat ta' miss għax jien nibża mill-lajjat, ommi tajt li jien allerġiku għal żewġ affarijiet, għall-istorbju u għas-suf. Ikteb kollox miss ruħi. Se tgħidli x'ismek. La se toqgħod tinsisti ngħidlek. Jiena jisimni Ġeremija u jgħiduli tal-ħamrija għax in-nannu hekk kienu jgħidulu u l-ommi wkoll anki lilek jgħiduli Ġeremija tal-ħamrija. X'kun jomok Ġeremija tal-ħamrija? Jisimni Ġeremija kun jomi mallija u jgħiduli tal-ħamrija għax ommi. Tajt li nannuk hekk kienu jgħidulu x'hekk se tgħidli. Kif veru, miss, kif taf, jaqgħu tiġi minn ommi int miss. Allura intek jgħidulek għandek il-ħamrija miss. Le, mhux hekk jgħiduli, u issa titkellem xi żjed, wieġeb biss għall-mistoqsijiet li qed nagħmilek, il-mistoqsijiet li qed nagħmilek. Iva. Ġeremija mallija Tal-ħamrija fejn toqgħod? Il-Baħrija. Numru 200 li mill-Wardija ta' dija l-Baħrija. Jgħidulna tal-ħamrija. Omok x'isima? Marija Mallija tal-ħamrija xebba Bellija. U missiera? Andrija dejjem libes is-sidrija u joqgħod mazzija. Skola fejn tmur? Fejn tbatni ommi miss. Fejn qiegħda l-iskola? F'dej il-knisja. U l-knisja fejn Di qiegħda? mhux f'dej l-iskola kemm inti ignoranta miss, jaħasra kemm intu biex tifhem ikteb miss. Il-numru tal-iskola x'inhu? Skont minn fejn tħares leħ, għax jekk tħares leħ minn din in-naħara taraħ 69 u jekk tħares leħ minn naħa l-oħra taraħ 96. Ajma, missirek x'jagħmel hija ġel għax maġlas. Idur bil-ħwejjeġ, missieri jagħmel il-ħobs. Sewa, allura inti għamil eżamiet għamilt? Iva għamilt. Għadżejt kif mort? Ħanajdlek kif mort, fil-Malti tkaxkart, fl-Inglis għazzaħt u fil-somom skappali. Mela, lek batitekaw jom għadżejt. Iva, ħalli nħu l-lezzjonijiet. Sewa, issa namlu ftit mistoqsijiet oħra, Iva, miss, kem trita mill-li ruħi, ħares, ommi għajtli li se tistaqsini il-ġeneral Blawiċ. General Blawiċ. U għam dawk il-mistoqsijiet fuq kollox interġenerali. Għalsat nifmek inti trid tgħid general knowledge. Mhux hekk għatlek ja ħasra, ikteb miss. Ħanistaqsik ftit general knowledge ġara. Iva. Min fejn inġibu t-sokk? Ommi mant meri tal-grocery ġibu miss, kilo f'kilo nixtruħ aħna. Iġifieri min fejn jiġi minn barra l-pajjiż. Ela, minn barra l-pajjiż minn għalija ħanara, mill-Brażil jiġi. Le, dak il-kafe nġibu minn hemm. Veru miss, il-kafe missieri mant la ġenti ġibu bil-kaxxa għax maġba kemm jifranka. Ara ħijoqgħod. Xjenza taf? U kemm li ma nara? Bioloġija. No thank you sadni kif ħadd qabel ġejt. X'inhu subconscious? Skonta xiex tħobbhom miss tat-tiġiġ, tal-fnik u ħares miss sommi tgħid li dawk m'għadhomx jgħidulhom koxxi imma bramstrix. Ara hi, ħanajdlek waħda ħafifa. X'għamel? Miss, kemm titkellem antipatku. Għajma inti sak tidra titkellem ukoll u nitkellmu sbieħ. Sewwa. Għandek titkellem bil-mod? Iva. Mela. Xamplati. Iva, soqgħod kwiet ma dof kemm inti mqarreb. Ara, il-mistoqsija hija dik. X'għamel Kristofru Kolombu meta niżel l-Amerika? Di ħafifa miss, l-ewwel niżel saqax tax-xelluk, imbagħad niżel tal-Lemin u kien niżel l-Amerika. Inti ma taf xejn ruħi. Ħaddek jgħidli. Għandek bżonn ħafna lezzjonijiet. Insomma x'tagħmel hu. Ħanistaqsik xi ħaġa oħra. Inti taf Ġeremija. Mallija tal-ħamrija missieri Andrija u emmi Marija xeba Bellija. Iva, inti taf li biex il-ġisem tal-bniedem ikun f'saħħtu, irrid jagħmel dak li nsejħulu exercises, eżerċizzi. Inti tagħmel eżerċizzi? Fir-randan dem nagħmilhom miss. Issa dal-waqt nagħmluhom taf kull sena tibatni jomi fil-kappella taħdejna. Ħares miss bil-ħaq. Dal-għodu l-iskola, it-teacher qaltilna biex nistudjaw 3 frażijiet ġodda u qaltilna biex naħsbuhom, nikdbuhom u mbagħad ngħiduhomla.
U jiena frażijiet ġodda tal-limt marriċ. Superman u Tajjeb. Let's Go Darling. Għax ridet waħda bil-Malti li turi li xaħat mux bravu. U jina zilt marriċ, sewa. Ridet ċisem ta' xaħat fil-films u għazilt Superman u xi frażi tal-arajjes bl-Inglis u għazilt Let's Go Darling. Insomma, bħagġit il-miss. U bdiet tistaqsi jomna, daret fuqi u għalt li mallija, għajd li waħda l-frażijiet ġodda li tal-limt. Jina t-tila l-ewel waħda, marriċ, miss. Għalt li ma triċ, int min taħseb li jint, u jina t-tila Superman, miss. Għalt li kemm minn pasta, simxi morru għanti s-surmas, u għattila t-tilet wahda li tal-limt. Let's go, darling. U tajx kem daħqu t-tfal u bditt tirrabja għaliex, miss. Għaxin, signorant. Grazzi, miss, iktiba. Allura daqsek mistoqsijiet. Iva, tista' tmur, bye bye. U jien minix miss.